Se jibdew ix-xogħlijiet ta' tħammil fil-port ta' Marsaxlok bilan illi tissaħħaħ is-sigurtà u l-aċċess tal-port li huwa l-ħobża ta' kuljum għas-sajjieda xlukkajri. Dawn ix-xogħlijiet se jtejbu l-aċċess kemm għal bastimenti żgħar kif ukoll dawk ikbar sabiex ikollhom dħul u ħruġ mill-port iktar faċli. Dal-proġett se jnaqqas ir-riskju illi bastimenti joltu qiegħ il-baħar u jipprovdi kundizzjonijiet iktar siguri għall-irmiġġi. Min barra li se jitjib l-aċċess, ix-xogħlijiet se jgħinu biex titnaqqas il-ħsara kkawżata fuq il-ħbula, il-ktajjen u l-apparat tas-sajt u finalment dan se jwassal l-inqas spejjeż ta' manutenzjoni għas-sajjieda. Il-proġett se jiffaċilita wkoll operat iktar bla xkil ta' kuljum inkluż il-loġistika relatata mal-beħ tal-ħut, speċjalment tas-suq tal-ħadd, ir-restoranti lokali u l-esportazzjoni. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajt qalu li s-sajjieda ilhom aktar minn 30 sena jistennew illi jsir dal-proġett. Il-Ministru Bonnet spjega li r-ramel li se jinċabar minn qiegħ il-baħar se jintuża f'żona oħra f'Marsaxlok biex tikber il-bajja ta' Qara Aħmar. Spjega dal-proġett se jsir wara diskussjoni li saret mas-sajjieda. Dr. Buġejja Sajt qalet li dan il-proġett huwa riżultat ta' talba li jagħmlu s-sajjieda stess mal-bord tas-sajt. Sostnewi dal-proġett juri l-impenn kontinwu tal-Gvern biex jinvesti f'infrastruttura essenzjali, isaħħaħ kollaborazzjoni mas-sajjieda u jiżgura futur iktar sikuru sostenibbli għall-komunità tas-sajt f'Marsaxlok.